Il-qorti tal-appell konfermat il-verdett tal-ġuri li fih Melchior Spiteri Bormlis ta' 43 sena ma kienx instabħati li qatel lin-negozjant Vittorio Cassone. Cassone kellu 58 sena meta fit 13 ta' Jannar tal-1993 inqatel fil-ħanut Chef di Talif San Ġiljan. Persuna mamda kienet daħlet fil-ħanut biex tisra u sparat tir fid-direzzjoni ta' Cassone wara li l-kaxxier kien sab diffikultà biex jagħtih il-flus. Il-pulizija dakinhar kienet arrestat lil Melchior Spiteri u akkużatu bil-qtil ta' Cassone u kien għadda ġuri fejn id-disa ġurati b'mod unanimu ma kinux sabuħħati tad-delitt. L-Avukat Ġenerali kien appella mis-sentenza fejn oġġezzjona l-verdett mill-ħuq mill-ġurati u anke s-sentenza appellata. Dan bil-qal li fir il-kors tal-proċeduri quddiem l-ewwel qorti meta l-indirizz tal-imħallef kien risaq lejn it-tmiem tiegħu seħħet irregolarità gravi li affettwat radikalment il-verdett. L-Avukat Ġenerali jgħid illi meta l-imħallef kien wasal biex jikkonkludi l-indirizz tiegħu lill-ġurati id-difiża talbet permezz tal-marixxall tal-qorti biex tkellem lill-imħallef li ma talba kienet milquha. Fis-sentenza tagħha l-qorti tal-appell kriminali preżeduta mill-prim imħallef Joseph Azzopardi, l-imħallef Joseph Zammit Mekkien u l-imħallef Edwina Grima qalet li ma kienx hemm liċ kemm prova lanqas flatti li tista' remotament tindika illi xi ħadd mill-partijiet sofra xi preġudizzju irrepalabbli. Jew illi l-indipendenza, l-imparzjalità u l-autonomija tal-imħalfin fil-fatt ġiet b'xi mod mittifsa. Fil-waqt li saħqet illi l-integrità tal-ġustizzja għandha sisin tagħha fuq dritt ta' smih xieraq illi għandu jsir fil-pubbliku minn tribunal indipendenti, il-qorti ċaħdet l-appell tal-Avukat Ġenerali u konfermat il-verdett tal-ġurati. L-Avukati Franco De Bono u Marion Camilleri deru għal Melchior Spiteri.